Jien Entni Ċesari, għandi ħanut il-Gżira, ili miftuħ 4 snin u kont naħdem ukoll qabel il-Gżira wkoll. Ix-xogħol tiegħi huwa dwar printing fuq flokkijiet u makkijiet. Naqsam il-Muża huwa proġett tal-Valletta 2018 biex irressaq il-komunità fiċin il-kultura. Għal dan il-proġett jiena sirt il-pittura moderna ta' Joseph Calleja li hija pittura li turi x-xena tal-port li hija għandha ħafna kuluri vivaċi. Nixtieq naqsam l-esperjenza tiegħi ta' naqsam il-Muża billi il-pittura li għażilt nipprintjaw fuq basktijiet u nqasmuhom lin-nies tal-Gżira.